L-Assoċjazzjoni Medika Maltija uriet l-appoġġ tagħha lejn il-liġi proposta mill-Gvern dwar l-introduzzjoni tal-Kannabis għal-skop mediċinali. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan qal l-Assoċjazzjoni taqbel mar-restrizzjonijiet li qed jippreżenta l-Gvern fil-liġi, fosthom dik li l-kannabis tinkiseb bil-preskrizzjoni tat-tabib. Mela aħna jidhirna liġi proposta tirrifletti r-rakkomandazzjonijiet tal-World Medical Association u għalhekk naqblu magħha. Però ma nixtiequx li tingħata impressjoni lill-pubbliku li din hija xi wonder drug. Minkejja li għandna mediċini alternattivi oħra li huma xjentifikament pruvati, il-kannabis tista' tgħin lill-pazjenti b'mart rari fin-nervituri, fibromialgia u għall-pazjenti li jbagħtu minn dardil waqt it-trattament tal-kanċer. Aktar minn hekk l-Assoċjazzjoni appoġġjat l-impenn tal-Gvern li mill-liġi qed jelimina għal kollox l-użu tal-kannabis għal skop ta' rikreazzjoni. Kif in il-liġi hija tajba, aħna qegħdin kontra l-użu rikreazzjonali għax naraw in-nies saħħithom titkisser, il-familja tagħhom titkisser u ssir ħsara lis-soċjetà. Huwa qal li l-kannabis mediċinali m'għandix tkun l-ewwel mediċina li tingħata kontra l-mart, iżda tingħata biss wara l-mediċini l-oħra kollha li hawn fis-suq ifallu jew ikollhom effett ħażin fuq il-pazjent. L-emendi fil-liġi dwar dipendenza fuq id-droga tresqu fil-Parlament it-tnejn li għadda. L-emendi fil-liġi se jippermettu li tobba kollha reġistrati mal-Kunsill Mediku Malti biex ikunu jistgħu jippreskrivu lil pazjenti tagħhom prodotti ġej mill-kannabis u li jistgħu jintużaw għal skopijiet mediċinali. Permezz ta' dawn l-emendi, il-Gvern qed jisma' l-karba ta' bosta nies u jifhem ir-realtajiet fejn minħabba l-uġġieħ persuni jkollhom bżonn l-użu tal-kannabis.